Il-Partit Nazzjonalista jrid jagħmel differenza fl-istat li qed jgħixu fih il-ħaddiema Maltin u Għawċin. Hekk qal il-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-impjiegu u r-relazzjonijiet industrijali Karl Guder waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-okkażjoni ta' Jum il-Ħaddiem. Karl Guder spjega li minn statistika li ħarġet jirriżulta li żieda tal-pagi għal Maltin u l-Għawċin hija lanqas fl-Unjoni Ewropea. Bil-Partit Nazzjonalista jaf li l-ħaddiema għandhom imorru ħafna ħjar minn hekk. Mill-statistika li qed naraw anki dik li qed toħroġ mill-Unjoni Ewropea qed naraw illi ż-żieda tal-pagi tal-ħaddiema Maltin u l-Għawċin hija l-inqas waħda fl-Unjoni Ewropea. Aħna nippretendu illi f'pajjiż illi qed ikollu figuri ekonomiċi tajbin, illi għandu klima ekonomika tajba li l-ħaddiema imorru aħjar minn hekk. Fil-fatt din hija waħda mill-affarijiet li qed tinkwieta lill-Partit Nazzjonalista għaliex il-politika li qed iħaddan il-Gvern preżenti hija politika li se jkollha l-problemi. Il-kelliem tal-Oppożizzjoni kompla li l-Gvern Soċjalista qed jiddependi fuq iż-żieda ekonomika tiegħu billi jżid il-popolazzjoni. Qed naraw pressjoni kbira u ħaddiema li jiġu f'pajjiżna li qed jiġu trattati verament ħażin, filwaqt li l-pagi medji Maltin huma anqas mill-paga medja fl-Unjoni Ewropea. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista jrid jara li jkun hemm dik li tissejjaħ equal pay for equal work tenna Karl Guder. Fil-konferenza tal-aħbarijiet tkellem ukoll il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Michael Merċieqa li ffoka fuq il-fatt li ħafna studenti qed jifqu mill-istudji tagħhom u minflok jibdew jagħmlu xogħlijiet pagi baxxi. U din qed taffettwa wkoll il-pensjonijiet ta' dawn iż-żgħażagħ aktar il quddiem. Bħala Partit Nazzjonalista bħala anka dawk li ħajkunu eletti għal Parlament Ewropew irridu naħdmu ħafna biex insolvu din il-problema tal-skills gap li għandna fil-pajjiż ħalli ikollna studenti tagħna, ikollna ħaddiema tagħna illi ma jkunux qed jaqgħu fil-kompetizzjoni ta' dawn il-pagi baxxi. Irridu jkollna aħna workforce tagħna, irid ikollna ħaddiema tagħna, irid ikollna żgħażagħ tagħna li huma kapaċi illi jfittxu setturi li joffru pagi tajbin u rridu naħdmu anka fl-Unjoni Ewropea. Preżenti kien hemm ukoll is-Sindku tan-Naxxar Elmeri Muscat Fenikadami, il-Viċi Sindku tal-Belt Valletta Fins Fabri, kif ukoll il-kandidat għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali fis-Siġġiewi Alex Sabela.